Fl-2018, l-ispiża tal-Gvern fuq il-mediċini mistennija tilħaq 30 miljun euro. Żieda ta' 6 miljuni meta mqabbel ma' sentejn ilu u 18 miljun euro iżjed mill-2010. ċifri li One News kiseb mingħand il-kap eżekuttiv tal-Poyc Silja Falzon li spjegat kif l-ispiża tvarja għaliex filwaqt li jiżdiedu l-pazjenti jiddaħħlu wkoll mediċini ġodda u avvanzati fis-suq. Spjegat li ħafna mill-mediċini ma jiswewx flus kbar, iżda jtellaw l-ispiża għax jieħduhom ħafna pazjenti. Imbagħad hemm mediċini li jiswew ferm iżjed u li normalment jieħduhom pazjenti b'mart serju. Għandna mediċina minnhom illi pazjent wieħed ikun hemm nefqa ta' ma' 9,000 euro fuq dik il-mediċina biss għall-pazjent wieħed u jkollna mijiet minnhom dal-pazjenti. Naturalment ikollhom kundizzjonijiet verament serji u għall ħares ma kienx li jkollna il-budget u l-flus biex nixtru dawn il-mediċini ħantaffulhom il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Fost il-mediċini ġodda li ġew introdotti fl-iskema din is-sena kien hemm dawk għal pazjenti bid-dijabete, inkluż meters u sticks. Kien hemm ukoll mediċini tal-onkoloġija li l-ispiża fuqhom tlaħħaq 3 miljun euro. Biżieda fl-ispiża u iżjed mediċini fis-suq issolviet il-problema tal-out of stock. Pjaga li ġiet indirizzata fil-leġislatura li għaddiet meta d-dipartiment responsabbli mix-xiri tal-mediċini biddel il-proċeduri ta' kif isir il-monitoraġġ b'mod li jassigura li l-imħażen fejn jinżammu l-mediċini ikollhom stok li jlaħħaq mad-domanda. Iżda għaliex tinħoloq il-problema tal-out of stock? Ġeneralment l-iktar li tinħoloq għaliex isir xi ħaġa fuq is-suq illum il-ġurnata. Jew għax pereżempju mediċina fis-suq internazzjonali ma tantx tkun qed tinstab, allora imbagħtu biex nixtruha. Li konna konsinja li kellha tidħol min tkun qed tiffornina bil-mediċina jkollu konsinja kellha tidħol u ma waslitx fil-ħin. U mbagħad aħna il-mediċina tintuża u jaf ikollok problema ta' out of stock. Il-Poyc tagħmel mal-1000 ordni fix-xahar biex f'madwar 400 vjaġġ fil-ġimgħa twassal il-mediċini għand l-ispiżeriji. Huma 150,000 il-pazjenti intitolati għal mediċini b'xejn, b'137,000 minnhom jiġbruhom b'mod regolari. Fl-imħażen tal-Poyc fi Gwerda Manġa, is-Sinjura Falzon fakret fil-privileġġ li għandhom il-pazjenti Maltin u Għawċin li jistgħu jieħdu l-mediċina b'xejn u appellat biex dan id-dritt jintuża sew u b'kawtela għaliex inqas ma jkun hemm ħela iżjed ikun hemm flus xintefqu fuq mediċini ġodda. Għaldaqstant saħqet biex jekk hemm pazjenti li m'għandhomx bżonn ċertu mediċini ma jiġbruhomx. Id-dritt tiegħek li terġa' toħodha jekk tiġi bżonna jekk il-tabib jagħmilek ir-riċetta ħajjeqpem, il-nies m'għandhomx għalfejn jinkwitaw illi għal xi raġuni jew oħra ma jaqbgħux jieħdu dik il-mediċina, imma li nieħdu mediċina mingħand l-ispiżjar biex imbagħad inħalluha fuq xi xkaffa x'imkien ma tagħmel l-ebda sens għal ħadd.